and Ryan Spiteri. Closing dance classic set by DJ Ruby and Tanisha. Entrance is by donation. VIP tickets available from showshappening.com. Summer Lust Music Festival is back. For the first time in Malta, the iconic 80s superstar Kim Wilde. Live on the 15th of May at Arsha Grounds. Entrance is by donation or secure your VIP or seated tickets online. Showshappening.com. Dejjaqni daqs il-kont għad-dawl. Imla rasek. Grazzi għal EMS bil-pannelli u l-batteriji EcoFlow. Nista' nħaddem kollox. Dawl, television, AC, kitla, fridge. Fl-aħħar. Il-vera indipendenti. Meksew, dejjem fuq il-lejlo. Knisja kbar li bekk kont tista' taqdi il-kongregazzjoni metodista li kienet kibret ġmiela għal dak iż-żmien. Għandha dak il-portal, ħafna skultura wkoll fil-ġebla. Din il-kappella ġiet iddisinjata minn arkitett Ingliż John Loughborough Pearson. Naraw ftit x'kienet l-idea li timbena din il-knisja. Naraw l-influenza parti ta' dak li l-Gothic Revival ta' elementi wkoll Bizantini. They only get one wish. Fil-ħajja trid toqgħod attent x'tixtieq. Il-ġuvni li kien ossessjonat fuq tfajla ma sabx dak li xtaqt. Minn barra dwar dan il-film Obsession, fl-istudios anke nilqgħu Martin Hare u miegħu se nitkellmu dwar il-passjoni tiegħu għall-films. Dan kollu fil-programm li jmiss tertuq 35 nhar is-Sibt fuq Television Malta. Ready to shake things up, oħt? Lesti ruħkom għax din is-sena kollox ser jinbidel. Għatu s-sapportakom lil-Leiden u lil-Malta fis-semifinali tal-Eurovision Song Contest tada il-ħamis. Linji tal-mobiles Maltin ma jistawx jivvutaw għal-Malta imma xerdu l-kelma għal-kumplament tal-Ewropa. Aiden ikanta fl-14 il-post. Kull vot importanti biex Malta tagħmilha fil-finali. Awguri Aiden, awguri Malta.
Sinjuri, insemmulkom u nagħtukom il-wara nofsinhar tajjeb kif nibdew l-14 il-programm tagħna elezzjoni 2026 jiena u Glenn kif inti Glenn. Mhux ħażin fuq you right? Jiena ninsab tajba u lesta wkoll sabiex naraw x'dibattiti u x'analiżi ħajkonna llum, però kif issa drajtu ta' kuljum l-ewwel ħin tal-programm Xavier Balzan sabiex jgħidilna x'osserva tul il-kampanja elettorali. Xavier fidejk. Grazzi Glenn, grazzi Paula. Ovvjament il-ġurnata ikolla xi avvenimenti li jispekkaw iktar minn oħrajn. Ovvjament naħseb li hemm żewġ avvenimenti. Waħda pjuttost mistennija u ta' ċertu portata, il-kwistjoni ta' Manuel Island, u mbagħad ovvjament daqsxejn ta' Facebook video ta' jidindilija, niġu għalija aktar tard. Ma nagħmlu daqsxejn x'għamlu il-partiti dejjem nieħu snippets kif jgħid l-Ingliż ta' xamlu l-partit il-bira fil-axija. Pas-soltu ikonna l-mass rallies, ikonna il-mass rallies ta' żewġ partiti, u hemmhekk ikun hemm jew dikjarazzjonijiet politiċi, jew nkella iktar proposti. Robert Abela kien San Juan u fost ħafna affarijiet oħra f'San Juan ħabbar li dawk il-persuni bejn 18 u 23 sena se jibbenefikaw minn €1,000 u del-€1,000 se tmur tindirizza affarijiet marbutin ma' terapija. Ovvjament, qegħdin iktar konxi minn qatt qabel tal-bżonn li ngħinu dak li jkun f'affarijiet li jkunu marbutin ma' spejjeż mediċi. Imbagħad Alex Borch. Alex Borch ma kienx hemm xi enfasi fuq il-proposti, kien hemm iktar issa l-enfasi fuq ara qegħdin aħna ippreżenta l-kandidati, il-65 kandidat li hemm minnhom ħafna uċuħ ġodda, ħafna uċuħ li konna imdorjin bihom sparixxew, tajjeb u ħażin wieħed irid jara. Hemm ovvjament veduti differenti kif tħares lejha. U Borch reġa' tenna din hija elezzjoni barra minn żmienha kien hemm għalfejn jajjeta l-Prim Ministru. U badolodu omna ovvjament għall-attivitajiet tas-soltu. Iktar kien hemm attivitajiet mill-Partit Laburista mill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista iffoka fuq l-ambjent. U kien hemm id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru, ovvjament l-għażla tal-post ukoll huwa sinifikanti, il-White Rocks, u hemmhekk kien hemm il-proposta dwar il-viżjoni tal-Partit Laburista jekk jiġi elett fil-Gvern dwar l-ambjent. U kien hemm focus fuq il-fatt li dawk iż-żoni fil-local plans li huma artijiet tal-gvern, il-gvern laburista ġdid jassigura li daw ma jiġux żviluppati. Jiġifieri qisu hemm commitment weda li dawk il-postijiet li huma art tal-gvern ma jiġux żviluppati, xi ħaġa li ovvjament tbiddel ftit jew anke salva ċerti inħawi li kienu daħlu fl-erja tal-iżvilupp fil-2006. Kien hemm ħafna affarijiet oħra li ġew imweda jew kien hemm referenza għalihom. Fosthom irrid insemmi xi ħaġa li ovvjament hija interessanti. Hemm ħafna ovvjament referenza għal riabilitazzjoni ta' widien, eċetera, enfasi fuq il-parks, fuq il-manteniment tal-parks, imma xi ħaġa interessanti apparti l-enfasi fuq l-enerġija u x'qed tagħmel Malta f'dak li nixtieq enerġija sostenibbli, reverse osmosis plant f'Ħalfar. Ovvjament din hija referenza wkoll għal fatt li jekk inżidu l-attività ekonomika tagħna, tiżdied il-popolazzjoni, għandna bżonn l-ilma u l-ilma ovvjament irid jiġi minn x'imkien u ir-reverse osmosis ta' Pembroke żgur mhux se jkun biżżejjed. Irid inkompli ftit fuq dikjarazzjoni oħra tal-Prim Ministru, ovvjament kien hemm dikjarazzjoni dwar in-Nigret. In-Nigret, ir-residenti tan-Nigret flimkien ma' xi għaqdiet ta' soċjetà ċivili qed jitkellmu dwar żvilupp kbir ġon Nigret. Nigret ovvjament kienet darba minnhom ġabra ta' djar żgħar issa hija tista' tgħid raħal żgħir u hemmhekk hemm ħsieb ta' żvilupp u hemmhekk Robert Abela tenna wkoll li l-istat fejn għandu l-artijiet hemmhekk mhux se jħalli żvilupp għaddej. Ovvjament referenza għas-sentiment ambjentali. Il-kap nazzjonista Alex Borch ma kellux attività partikolari iżda mar żar il-UHM. Fejn hemmhekk Voice of the Workers, UHM Voice of the Workers, fejn hemmhekk tenna ovvjament l-importanza tal-investiment fuq il-post tax-xogħol f'dawk l-aġenziji li huma marbutin max-xogħol jew għaqdiet
u qal li hemm bżonn li jitwaqqaf fond ġdid immirat biex il-unions, dawk l-aġenziji u istituzzjonijiet li jaħdmu għal ħaddiema ikollhom biex jaħdmu. Ovvjament imbagħad kien hemm l-attività soċjali jew mhux attività, l-episodju soċjali fejn rajna Lejdin Dilija, ex-kap tal-Partit Soċjalista, ma kif ukoll il-kellim tal-Finanzi tal-Partit Soċjalista, imur St. Luke's, hemm xena ovvjament li minn ra il-Facebook jew il-social media ra tista' tgħid il-konverzazzjoni animata ma' security hemmhekk, ovvjament Lejdin Dilija xi ħaġa bħal di kull politiku ikun għaddej fil-kampanja xi ħaġa bħal di jikolla għax ittieħ ovvjament iktar ovvjament ċans jitkellem fuq it-tema li rrid jitkellem fuqha, l-isptarijiet. Imbagħad wieħed jara jekk kienx daqsxejn żżor iż-żejjed jew inkella esaġera ftit iż-żejjed hawn min jgħid kellu kull dritt jagħmilha. Apparti hekk kellna laqdiet mhux laqdiet il-partit iż-żgħar. Il-partit iż-żgħar ukoll kienu attivi permezz ta' sqarijiet. Bradu bida xejn l-ADPD ħarġu jitkellmu dwar il-fatt li Manuel Island hemm il-ftehim ta' Manuel Island, ftehim li ovvjament konna jna nistennew. Manuel Island issa spiċċa fidejn l-Istat, spiċċa fidejn stat il-poplu Malti, ovvjament kien hemm dikjarazzjonijiet mill-Gvern minn Robert Abele u Bonici dwar il-fatt li dal-post issa se jgħaddej għand il-Maltin. ADPD ma tilfux iċ-ċans jgħidu billi għamiltu hekk mhux se timpressjonawna, xorta waħda bajtu tagħmlu li tridu f'dak li għandu x'aqsam mal-ħarsin ambjentali. Ċertament iżda jibqa' l-fatt li Manuel Island issa verament jgħid għand il-Maltin, issa rridu naraw kemm se nwedu jew inħadnu jew nimplementaw dak li huwa maħsub għalih. L-aħħar kumment kien jew hemm ħafna kummenti, imma l-aħħar kumment għall-Momentum li tkellmu wkoll tema ambjentali dwar il-projbizzjoni tal-plastic single use. Ġifier dak il-plastik li jintuża darba għandna neliminaw l-użu tiegħu. Passoltu nispiċċa billi nagħmel reklam ma' żewġ partiti, ma' Sreli, Robert Abela fil-Furjana, Eric Sborch fal-Qormi u ngħaddi l-kelma lura lil Glenn u l-Pola fej se jiddiskutu ovvjament il-temi tal-ġurnata dak li ġara llum. Grazzi ħafna lilek Xavier. Intant, illum ħanieħdu l-opportunità sabiex kif semmanka Xavier il-kandidati nomini għalqu sanafu min huma l-kandidati tal-partiti kollha u xtaqna illi naraw daqsxejn ikollna ftit ħin fil-programm biex nanalizzaw min huma il-kandidati li ser naraw għall-ewwel darba, tieni darba li mhux ħanaraw sabiex bekk anka naraw forsi nipprovaw bħalissa u kollha spekulazzjoni nipprovaw naraw x'jaf kif jista' jidher il-Parlament propju 17 il-ġurnata oħra ftit iktar għaliex sakemm naraw fil-Parlament idumu ftit iktar. Sabiex niddiskutu dan għandna l-Osservatur Analist Politiku Herman Schiavone u qed nistennew anke li jinqgħad magħna Clyde Puli. Kontu l-mistidna tagħna fl-ewwel programm, issa li wasalna presso poco. Kemm għadda żmien diġà. Kemm għaddew affarijiet. Ġimagħtejn u nofs, fadlilna ġimagħtejn u nofs oħra. Allura xtaqna li naraw magħkom ukoll ħavwejtru l-kampanja x'jidrilkom illi x'qegħdin taraw x'qed tara nistabilk ovvjament Herman. Kif qed tara il-kampanji għaddejjin anke meta wieħed jikkompara ma' kampanji oħra qabel nibda nsaqsik fuq il-kandidati. Għaddew issa ġimagħtejn u nofs bħala għadha ġimagħtejn tkun l-aħħar ġurnata tal-kampanja elettorali uffiċjali tal-partiti għaliex il-ħamis irridu jieqfu l-attivitajiet f'nofs il-lejl u mbagħad għandek is-silent dejn il-ġimgħa u s-sibt ovvjament nivvotaw. Ġimgħa oħra kważi ser ikun hemm l-early voting. Jiġifieri issa qegħdin past il-midway point tal-kampanja, s'issa kienet kampanja pjuttost pożittiva, ċivili, mimlija proposti illi naħseb illi kważi ngħid li kien hemm daqsxejn ta' overkill għaliex in-nies ma bdewx ilaħqu mal-proposti illi kienu qegħdin jagħmlu l-partit. Hemmhekk konġej Herman, ġifieri kemm hija strateġija politika tajba jew ħażina li l-ġiex partiti l-kbar faqgħu lin-nies bil-proposti. Dak li jien naħdem da xogħol ukoll insejtu, ma ħseb wara n-nies hemm barra li. Le jiena naħseb li n-nies ser
iżommu magħhom dawk il-proposti illi se joqtuhom direttament. Fl-ewwel ġimgħa il-Partit Laburista għamel numru ta' proposti l-€50 fil-ġimgħa pensjoni, l-€1,000 lil kull ħaddiem. Naħseb dawk iż-żewġ proposti huma l-aktar illi ser jiftakru n-nies. Mill-banda l-oħra, il-Partit Nazzjonalista kien qed jagħmel proposti li huma tajbin imma ma joqtux direttament. Allura nies ma jabbinawx magħhom, pereżempju tal-4 sptarijiet u l-servizz marittimu. Imbagħad donnu it-tieni ġimgħa il-Partit Nazzjonalista wkoll ifoka fuq l-effetti personali tal-proposti tagħhom u allura marru in line ma dak li kien qed jagħmel il-Partit Laburista u jagħtu proposti diretti għal-but tal-poplu li allura jistgħu in-nies jassoċjaw ruhom magħhom. U naħseb hemmhekk indunaw illi in-nies ma kinux qed jingagejaw mal-ewwel ġimgħa, fit-tieni ġimgħa dan ikkoreġuh. Jekk inħares lejn il-kandidati, ċoe l-ex deputati illi mhux joħorġu għal-elezzjoni f'isem il-Partit Nazzjonalista u ħansemmihom lok. Chris Sajt, Mario De Marco, Ryan Kallus, David Aġus, Brent Buttigieg, Robert Kutajjar, Ivan J. Bartolo, Kerla Aquilina u Carmen Sudbonnici, 9 persuni. Qabel niġu għal tal-Labor, daw id-9 persuni mhux se jkontestaw mal-Partit Nazzjonalista. Kif tħares li għadi? Bħala sinjal li l-partit qiegħed jirriġenera jew bħala sinjali oħrajn? Mela, li l-partit jirriġenera ruħu huwa tajjeb. Sfortunatament mhux dejjem hekk kien. Li jkollok 9 deputati ta' esperjenza kbira u rrid ngħid ta' ġifieri uħud minnhom milhomx fil-Parlament 20 sena, ilhom mid-2013 għandek il-Robert Kutajjar, għandek lil-Ryan Kallus, għandek lil-Ivan J. Bartolo li huwa riċenti, illi jitilqu daqshekk malajr. Fl-opinjoni tiegħi il-votant nazzjonalista diġà irid ikun għaqli biex jirreplacjhom b'nies illi jistgħu jimlew il-vojt kbir li ser. Kif ħalli jirreplacjhom, Hermin? Ġifieri nomini għalqu. Le, jirreplacjhom, ġifieri mhux qed ngħid il-Partit Nazzjonalista għandu kandidati uħud minnhom ġodda illi jistgħu jimlew, m'għandix fejn noqgħod insemmi, m'għandix problema nsemmi uħud minnhom, però il-Partit Nazzjonalista jekk ma jarafx jażel deputati ġodda li jistgħu jimlew l-erf ta' Mario De Marco, il-viżjoni ta' Chris Sajt, l-esperjenza politika u l-mod analitiku li għamel Kerla Aquilina fil-grupp parlamentari. Inti tkun li ma tkun naħa tal-parlament, inti għandek bżonn nies li jafu huma analitiċi, teknokratiċi, ħafna minnhom fil-qasam tagħhom, u allura naħseb li l-Partit Nazzjonalista huwa għandhom ir-responsabilità il-votanti tagħhom illi jarfu mill-kandidati li hemm ġodda u hemm illi jitellgħuhom fil-Parlament biex ikun jistgħu jimlew ftit mill-vojt li ħajħallu dawn il-deputati. Mhux huma biss ġifieri anke il-Partit Laburista tilef. Il-Partit Laburista għandhom il-Rodri Galdes, Edward Zamit Lewis, Aron Farrugia, Michael Farrugia, Clayton Bartolo, Stefan Ġinzot Soppardi u Krista Ġus illi mhumiex minħa tagħhom ser jerġgħu jikkontestaw. Meta wieħed jibbilanċja l-ismijiet taż-żewġ naħat taħsbu illi ħajkun hemm riġenerazzjoni ugwali jew mhumiex forsi daqshekk? Jiena fl-opinjoni tiegħi wieħed mill-ikbar terfa li se jħoss il-poplu Malti minn naħa tal-Partit Laburista huma tnejn, Edward Zamit Lewis u Stefan Ġinzot Soppardi, illi l-politika jafuha bil-capital P. Illi il-mod li kienu jitkellmu, jiena ovvjament kont fil-Parlament u kont insegwi ħafna diskorsi tagħhom, il-mod analitiku illi jagħmlu l-argumenti, il-mod tajjeb illi jimxu fil-kumitati u kif kienu jaqbdu liġi u jifluha,
naħseb illi iva l-Partit Laburista għandu l-vantaġġ illi għandu ħafna aktar deputati stabiliti, ministri li għandhom l-esperjenza. Imma żgur illi n-nuqqas ta' dawn iż-żewġ anki l-oħrajn, ta' ġifieri inti mhux mill-lat elettorali biss, għax inti jiena dawn li jgħidu l-personal votes u x'naf jiena fil-verità dawk ikunu ftit ta' żewġ partiti tajjeb li għax fl-aħħar mill-aħħar l-ebda deputat milli tela mu jkun xilus kien jgħid isma' intom in-nies tiegħek ivvotawx il-partit. Fil-fatt kulħadd qiegħed jiġbed il-linja tal-partit tiegħu. U allura iktar nara illi nittama illi il-Parlament li jmiss ma jkunx ifqar fil-ħsieb u fl-analiżi li ssir fil-Parlament. Mis-punt, Pola, fuq il-Parlament. Ma naqbet għawet minnom jena. Inti għat li l-Parlament ittama li jkun iktar analitiku f'dak li jiġri. L-imbierek mekkanizmu ta' sess sotto rappresentat il-Parlament. Ġaħa tibda ħażina l-premessa. Ġifiri, prokat l-kwota. Kien hemm il-qalli aħna mhux ħut. All right? Imma u nifhem il-punt. Nifhem il-punt. Ħana jler x'inhu l-punt tiegħi sewwa. Kif għandna l-ħin għandna qegħdin bejnietna. Għaliex, ġifiri ma niserba minn nies jitkellmu kulħadd il-biċċa tiegħu biex jgħid, ġifiri nistgħu nitkellmu daqs iktar irpużati. Il-kwalità tal-membri parlamentari li ser nivvotaw għalihom 17 il-ġurnata oħra għandna inżommuha f'moħħna f'kull argument li nagħmlu meta nitkellmu fuq kull tip ta' kandidat, jekk hux kandidat li xeba jitlef fil-Parlament, kandidati ġodda, kandidati żgħar, kandidati kbar, imma inħobbu nsemmuha meta nsemmu il-mekkaniżmu korrettiv tal-ġeneru. Bħal dak li qallu, il-kandidati nisa rridu nkunu ultra ċerti li huma tajbin u ta' sustanza biex intuhom il-preġu li nivvotaw għalihom. Ġifieri, dik għalhekk qed inwaffaq ma naqbilx ma' dik il-premessa għaliex kien hemm min taf kemm hemm irġiel li naħseb ma jmissux mal-kapaċitajiet ta' ħafna minn nisa illi għalibdew għalhekk. Imma ġifieri kien hemm inqalli isma' tgħidilhom x'kwoti għax in-nies mhumiex u għandhom raġun. Għandhom raġun. Ġifieri, anyway, il-punt tiegħi isma' in-nisa għandhom bżonn dat tip ta' mekkaniżmu. Mela. Għax hemm nisa votanti bħalik u bħal kulħadd li aħna x'nambuhom ħin nisa aħna kapaċi ntelgħu on our own steam. F'dan il-pajjiż telgħu nisa tajjeb kbar. Tajjeb meta nsemmu lil Mary Louise Colero, nsemmu lil Giovanna De Bono. Li daw kienu jġibu voti wara l-leader tal-partiti rispettivi kienu jġibu li żjed voti. Jiġri dak ma kellhomx il-bżonn tal-dan il-mekkaniżmu, però minħabba raġunijiet kulturali u istituzzjonali l-idea illi nimbuttaw il-sess femminili biex jokkupa post fil-Parlament mhijiex ħażina. Jiena fl-opinjoni tiegħi però hija nofsa misjura. Tajjeb kwalifika għaliex. Ngħidlek għaliex. Għaliex in-nisa qed intuhom dan il-privileġġ li jkunu eletti b'dan il-mekkaniżmu biex ikunu indaqs l-irġiel minħabba li issa jsiru incumbent. U waħda l-incumbency ġifieri meta inti qiegħed diġà membru parlamentari għandek tisemma għandek vantaġġ. Tajjeb? U allura issa il-fatt li aħna poġġejnihom ċoe il-mekkaniżmu poġġihom f'din pożizzjoni ta' incumbent, jiena tiġix tgħid li imbagħad it-tieni elezzjoni għandu jkollok bżonn il-mekkaniżmu u allura jiena nittama illi xi darba f'dan il-pajjiż vera hemm sunset clause ta' 20 sena il għaliex dan il-mekkaniżmu issa qegħdin it-tieni leġislatura illi ħanużawh baqgħna żewġ elezzjonijiet oħra. Jien nittama illi mill-elezzjoni ta' wara din tajjeb deputat mara illi tkun availed herself użat il-mekkanizmu biex tkun eletta, m'għandix terġa' tuża dak il-mekkanizmu biex terġa' tkun deputat, għaliex iċ-ċans
inatala. U allura she needs to prove herself u titla on her own steam. Għandek 5 snin jew 4 snin. Fil-fatt ġarajna l-ewwel esperiment, ġifieri l-lan kien illi inħajru iktar nisa anke jikkandidaw ruhom. Għax ħafna nisa jgħidu li l-problema hija l-pool ta' nisa u l-pool ta' rġiel huwa ħafna iżgħar ta' nisa li ovvjament ħajkollok inqas nisa fil-Parlament. Però ġifieri dak l-ewwel test naraw kemm il-kandidat mara se tersaq il qudiem forsi tagħmel iktar kuraġġ minħabba l-mekkaniżmu. Però l-figuri ma tantx ishom jagħti stampa ċara ta' dan l-eżerċizzju għaliex jekk wieħed jara pereżempju l-ammont ta' nisa li ħajkandidaw ruhom mal-Partit Laburista. 28 mara din id-darba versus is-16 mara li kandidaw ruhom fl-elezzjoni li għaddiet. Allura kien hemm żieda. Iżda, jekk wieħed jara n-nisa mal-Partit Nazzjonalista, fil-waqt li fl-elezzjoni li għaddiet kien hemm 17 mara kandidat, din id-darba hemm 13 mara kandidat. Ġifieri numru hemmhekk naqsu. Għasanna l-ewwel indikazzjoni tal-mekkaniżmu u x'qed jagħmel ġid jew le? Naħseb li huwa żgur huwa li l-Partit Nazzjonalista sab iktar diffikultà biex jikkonvinċi iktar nisa jikkandidaw ruhom. M'għandix dubju li l-amministrazzjoni tal-partit għamlet ħilita biex issib kandidati, imma ovvjament jidher illi ma waslix. Naħseb li anke il-Partit Laburista ipprova jsib aktar kandidati, imma l-verità hija illi ma nstabx biżżejjed. Hemm riċerka fejturi illi hemm a parallel relationship bej il-kandidatura ta' ġeneru u dak li jiġu eletti. Qabel il-mekkaniżmu ġifieri din hija riċerka illi saret minn diversi. Clyde, il-mekkaniżmu illi jgħin il-ma tkun incumbent biex nuża l-kliem li juża Herman. Ħadem ma ħademx il-prinċipju ma taqbilx miegħu taqbel miegħu. Ara, jiena ma naqbilx mal-prinċipju ta' kwoti biex nibdew minn hemm. Ġifieri jiena għalija aħna qed ngħixu f'demokrazija, in-nisa u l-irġiel għandhom dritt indaqsa l-vot, allura għandhom dritt jażlu huma min huma l-kandidati. Sewwa, huma tal-liema fema huma u huma tal-liema ġeneru huma. Ġifieri jiena ma tantx naqbel ma' kwoti. Da mhux eżatt kwota jiena ngħidulu da mekkaniżmu ħarira differenti illi ta' ċans illi jiżdiedu l-membri parlamentari fuq dawk eletti u allura mhux inġust. Ma jiġux penalizzati. Daqs il-kwota li tippenalizza mhux li dak il-kandidat biss, il-għażla tan-nies li tellgħu. Tifhem jiġifieri f'da sens huwa iktar imtaffi. Jiena ħankun onest, tajna ċans qed narawh jaħdem. Ħadem? Jiena sissa għadni ma naħsibx li qiegħed jaħdem u naħseb għad kemm il-darba hawnhekk ukoll. Illi tal-anqas jekk għandha ssir tibdila hi li min juża dan il-mekkaniżmu darba, it-tieni darba m'għandux jerġa' juża. Jiġifieri għax inti tajtu l-incumbency. Però jekk tgħidli biex issolvi l-problema ta' aktar nisa fil-Parlament, hemm l-istudji li semma Herman diġà illi inti il-nisa li taraw huma prorata, jiġifieri fis-sens kemm għandek kandidati irġiel, kemm għandek kandidati nisa bejn ieħor jitelaw l-istess nisa u rġiel minn dawk is-sens ta' minn dak is-sett bħala proporzjon biex niftehmu, allura inti trid tħeġġeġ iktar nisa illi jikkontestaw iktar milli tagħmilhom il-mekkaniżmu. U fil-kuntest lokali, issa mhux qed nitkellem hekk hux tajjeb jekk hux ħażin jew le, qed jien qed nara bħala fatt kif inhi, qed nipprova nara minn dak l-aspett. Il-mara għandha żvantaġġ doppju li huwa fis-sens kulturali biex titla', jiġifieri. Jekk inti diġà għandna żvantaġġ kbir għall-irġiel, tgħidli f'liema sens, għaliex il-Parlament huwa part-time. Jiġifieri dak Parlament, bir-rispett kollu, qatt ma jista' jkun professional kif nistennew, għax huwa part-time. Tilaħħaq ma' kollu. Mhux jekk inti trid taqla lira minn x'imkien biex tgħix u mbagħad mur tagħti semek hemmhekk. Kultant minħabba li anke bl-esperjenza li ġib tidra titkellem b'mod tajjeb u sabiħ mingħajr ma tajt xejn ta' sustanza, u kapaċi tagħmel diskors illi ma naħsib li jkun ta' xi kontribut kbir il dawn l-affarijiet. Mela, allura raġel diġà irid jagħmel xogħol full time u xogħol part time li fil-verità fil-ħin huwa full time ieħor u iktar. Biex il-politika dik. Mara ma dawk trid iżżid il-household management. Issa, tajli, ħażin. Naqblu. Kif ħataqbel terġa'? Isma' bħala stat ta' fatt mhux qed ngħid li għandu jkun hekk, qed ngħidlek ħafna min-nisa huma il-household managers u allura dik qed tiżvantaġġu. Allura inti kif għandek din tirbaħa u tirbaħa. Ikollok partner li jaqsam dik parti minnha. Responsabilitajiet Però ma tkunx solvejt il-problema tal-parlamentari kollu mbagħad tal-Parlament. Issolvija billi tagħmel Parlament full time.
jiena dejjem nġib l-istess eżempju li semma xi ftit minnhom issa anki Herman. F'elezzjoni minnhom partikolari tal-MPs minn 6 tal-4 nisa. Mhix bil-kwota, 4 nisa. Għax in-nies lilhom riedu, dawk l-4 nisa, dawk derilhom li huma l-aħjar. Imma huma kienu qed jikkontestaw ukoll għaliex jafu lill-Parlament Ewropew. Għandek paga aħjar, qed taħdem full time, ma għandekx il-sens ta' konstituenza li għandek meta tkun għandi Malti, teffordja tħallas. Hemm elementi Ġifieri meta għandek dan kollu, inti diġà għandek sens li tajt isma' jiena sejjer għal karriera politika, mhix se nagħmel karriera oħra. Ġifieri jiena naħseb li f'dan is-sens il-Parlament Malti mhux qed jagħti l-aħjar opportunità lin-nisa u inqas lin-nisa anzi u żgur u mhux imma anki l-fatt li aħna l-politika tribali ma tiddiżinċentiva mhux in-nisa biss ta'. Imma nies aktar ħorox magħhom fil-kummenti. Ġifieri anke irġiel illi irdu jażlu bejn professjoni. Illum il-klassi politika qiegħda f'competition mal-industrija. Tajjeb, x'jien jgħidlek jien għal 24,000 fis-sena jiena fejn noqgħod immur, jien kun tabib u avukat, għandi noqgħod immur jiena u nħamba hemm u kulħadd jgħajjarni. Klajt, x'tan ir-reazzjoni tiegħek kif tlabna lil Herman ukoll? Lil-Labor kien hemm 7 incumbents mhux jikkontestaw u fil-PN kien hemm 9 incumbents li mhux se jikkontestaw u semmejhom bismijithom kollha. Kif tħares li għadi? L-ewwel nett naħseb hija riflessjoni wkoll ta' l-standing tal-politika fis-soċjetà Maltija f'dan il-mument. Hemmhekk jiena naħseb qed jintilfu ħafna smijiet tajbin, ħafna nies ta' esperjenza illi setgħu jagħtu kontribut, kienu diġà qed jagħtu kontribut, però fl-opinjoni tiegħi setgħu taw iktar xi wħud spiċċaw ovvjament għaliex meta tagħmel karriera u tgħid tagħmel 30 sena fil-Parlament fiha tagħha sewwa takes it all on you. Xi wħud ovvjament jista' jkollu ma kinux daqshekk ta' ġid għall-partit tagħhom fil-kampanja politika, però by far naħseb li hemm maġġoranza li il-Parlament Malti qiegħed jitlef minnha. U dina ma xuri kalura dak klajt illi kulħadd qed jiġbed lejn xawwatu. Li mhux kull xejn għax ngħidlek meta tagħti 20 sena u 30 sena ma tkunx kien ftit hemm minnhom ta' 20 sena ta' xi 2 jew 3. Isma' David Arġus. David, Mario De Marco, Carmen Subbonici. Carmen. Stefan Zrinzo, inti mhux kemmilu fil-gvern, kemmilu fil-politika tittara. Mela da ma tasser servizz kbir u meta kien president tal-partit u għamel fil-politika ma xorbitlux ħajtu lil dan u żammit Lewis taw servizz ta' għal snin twal. Ġifieri inti ma tix tara biss il-Parlament kemm il-darba kandidajt ruħek, servizz tajt fil-partit tiegħek, jiġifieri is-snin huma twal. U qed issir iktar ma ngħaddu iktar qed issir tiring din il-politika hawnhekk. Issa di ma tix toħodha waħedha wkoll, jiġifieri jiena provajt nagħti qatajn qabel ma ġejt ma rridx li xnoddhom kollha. Imma l-leġislatura li għaddiet diġà telqu 12 oħra kienu, mhux qed insemmi li ma telgħux li ma kontestawx. Mela aħna Ġifieri issa l-bidla hija proċess naturali, l-bidla hija tajba, però l-bidla tkun aħjar tkun immaniġjata b'ċertu sens fejn inti għandek bilanċ fejn għandek nies ta' ċerta esperjenza u nies iktar ġodda li qegħdin dal-pajjiż ma jistax ikun nibqgħu nitilfu dal-imħuħ li jispiċċaw mill-Parlament. Ġifieri jiena difensur illi dal-pajjiż għandu jkollna senat illi fejn dan nies u mhux issa ta' aħna tlifna nies bħal Everest Bartolo, Louis Gallia, Charlie Manjon, tajjeb Carmen Uvella, illi jistgħu jibqgħu jagħtu kontribut f'livell ieħor fejn ma jkunx confrontational. Tajjeb. ċerti li ħafna nies xorta jibqgħu jagħtu kontribut fil-politika ma jkunux fil-Parlament. Imma li inti jkollok, immaġna jkollok liġi u titfaħħa għand l-esperti wara illi tkun iġid dibattuta u jibda jgħidlek isma' min jaf kieku fl-aħħar mill-aħħar inti tiddeċiedi, imma daw ikunu nies illi jkunu above party politics u jistgħu jagħtu kontribut kbir. Dak li jkun Herman across the board, mhux għall-pagi u hekk daw mhux nies. Dak li jkun jgħidlek Herman dak it-tali persuna mhux laburisti jibqa' jew dak it-tali persuna mhux nazzjonalisti jibqa'. You'll be surprised kemm in-nies li joħorġu mill-politika bħalna jkunu kapaċi tajjeb janalizzaw b'mod neutrali u anke fil-Parlament. Ġifieri Klajt għamel ħafna snin iktar minni, meta tmur f'livell ta' kumitat,
Tajjeb ma jkunx hemm dal-batti bekki illi naraw fil-plenarja, ġifieri ħafna mill-liġijiet aħna x'taħseb inti fuq di? Mhux vera ġifieri. Ja ma n-nies jinteressom Imma dak x-xogħol pur tal-membru parlamentari. Imma n-nies jinteressom il-kumitati u kemm hemm u x'jagħmlu. Ma dak hemmhekk ix-xogħol li jsir ta' Ġifieri, ix-xogħol hemm isir Ma tħossa l-emba. Le, sfortunatament, u iktar madda żmien, mhux kif il-politika Maltija u s-soċjetà Maltija, tas-soċjetà ġenerali qed issir soċjetà tal-ispettaklu. Ġifieri meta taqta l-ispettaklu anke iktar għall-kampanja kif sajra, mhux bistax tal-Facebook imma għax hemm drammatizzazzjoni fuq il-Facebook. Ġifieri qed niftaħ il-bieb ta' Parseri minn ta' Parsirani li ieħor waqqafni kombinazzjoni għadda għaddej, strategija u rani għaddej. Ġifieri għaddejja hemm di drammatizzazzjoni dal-aspett ta' spettaklu fil-kampanja. Però fil-kumitati fejn isir ix-xogħol boring imma l-iktar xogħol produttiv, kif qed jgħid Herman, ikun hemm skambju ta' idejat li jkun pjuttost tajjeb. Hemmhekk u ħaġa tal-aġeb ħdej il-magna tal-kafè. Ħdej il-magna tal-kafè tal-Parlament isir ħafna xogħol. Sinjuri, qabel nalqu dan il-panel biex nkunu anka semmejna l-kulħadd il-partiti żgħar. Għandna Aħwa Martin, ADPD, Momentum, Imperium Ewropa kandidat wieħed, Momentum 7 irġiel, m'hemmx nisa, ADPD 6 irġiel, 2 nisa, Aħwa Maltin għandhom 3 nisa u għandhom l-irġiel ukoll. Hemm naqxej ta' mix ta' ħsieb politiku, xorta nisa jibqgħu minn taħt. Nisa jibqgħu minn taħt, għalla voljem leader, mara, l-ATPD. Il-partiti żgħar u l-kandidati li rnexxilhom jattrattaw, jekk taħsbux li din id-darba forsi ser jiġbdu iktar votanti lejhom. Jiena naħseb li ma tantx qed tinbidel is-sitwazzjoni f'dak il-rigward. Il-partiti żgħar ma minix ċert li għamlu xi inroads jiena. Mawx abtit. Mawx abtit għalihom, ġifieri mikel is-sistema tagħna. Ekku, il-poplu Malti, bħal ħafna popli oħra. Imma kassola jrid isemmuhom minn hawn. Le, aħna mhux qed ngħidu hux tajjeb ħożinu jista' jkun laqwa wieħed tad-dinja. Imma qed ngħidu isma' m'għandhomx abtit għal partiti oħra u għal ċerta mix fil-Parlament. Jista' jkun lin-nies meta jħarsu lejn il-Parlament u jaraw jew mix jew nkella anke minn ħdan l-istess partit ċertu element ta' splinter u teatriċità warajha, ma jaħdux gost. Il-poplu Malti japprezza żgur l-istabilità. L-istabilità huwa fattur importanti jien nemmen illi jivvota fuqu. Hermin, l-aħħar kummenti tiegħek kif qed tara illi l-aħħar ġimgħa u nofs il-kampanja. Intom ta' ġenna isma' li ġimgħa ila wisli politika jiena għadna qed nistenna il-fenek kirex mill-kappell. Ġifieri jiena m'iniex neskludi li il-partiti għad għandhom xi ħaġa ippjanata għall-aħħar rankatura tal-ċert. Le, ma neskludix. Illi aħna rajna elezzjonijiet klajdu jiena fejn stejjer illi kienu ilhom magħrufa mill-partiti niftakar direzzjoni ċara ta' Peter Klaas pereżempju. Kienet ilha magħrufa sena qabel imma strategies bravo għallu din ħallu għall-kampanja elettorali. U allura jiena m'iniex neskludi illi naraw xi mossa ta' dan it-tip minn partit jew ieħor. Aħna meta għandna tfal kienu jtuna isu il-bajda ta' ċokolata bis-sorpriża fiha. Allura isu qed jistenna. Però le apparti ċajs, kieku l-affarijiet le ma jinbidlu b'xejn. Kieku kampanja elettorali ma ssirx. Mhux hekk. Qed tifhimni, ġifieri kieku jitlaq dak il-punt. Ovvjament, it-tluq xorta jagħtik indikazzjoni ta' tmiem biex niftehmu. Però jistgħu jinqalgħu dawk l-affarijiet li jkollhom ikunu straordinarji u jkollhom dik li jgħidu unintended consequence, kif sejħilha il-professur Brigulio, li tieħdok fi triq illi inti ma xtaqċit. Serħuratkom, l-istess mistoqsija ħanamlu ilkom għalli ġedna li ġejtu fil-bidu tal-kampanja, ġibnikom eżatt fin-nofs u nerġgħu nistilnukom. Fl-aħħar nerġgħu nsaqsukom il-mistoqsija u naraw għandkom x'kellkomx l-istess rispotta. Dan daw it-tnej u xi żewġ ministri oħra sufan xawil. Mela, grazzi tal naqgħu magħna Sinjuri anke tal-analiżi politika tagħkom. Ħalli naqdu issa f'kollegament dirett mal-kollega Andrea Rossitto li jinsab isegwi l-attività ir-rally tal-Partit Laburista il-Florjana. Nsellmulek.
Lejla tajba Pola Glenn kif ukoll il-mistiedna u anka lit-telespettaturi li seguna f'dawn il-ħinijiet aħna kif qed tajjeb intom ninsabu hawnhekk il-Furjana fejn lejla din jissoktaw anka l-attivitajiet min-naħa tal-Partit Laburista brabta naturalment mal-kampanja elettorali hawnhekk minn ħin għal ieħor mistennija tibda anka diskussjoni hawnhekk minn nisa laburisti bissem naturalment tal-Prim Ministru u mexxej laburista Robert Abela li Dr. Abela propju għet jasal hawnhekk fil-Furjana hawnhekk ġnien ir-Re George 5 f'dawn il-ħinijiet aħna sa nkunu għedin naġġornawkom naturalment wara dak li sa jkun qed joħroġ anka diskussjoni tal-lejla kif aġġornanikom anka aktar kmieni bl-iffirmar fost l-oħrajn tal-kuntratt fejn jidħol anka Manuel Island u Forti Tinjem l-istess Prim Ministru u aktar tard wassalnilkom anka l-aħħar proposti dwar l-ambjent propju mill-Partit Laburista. Dan u aktar lejla f'dawn il-ħinijiet fuq TVM News .mt ukoll fl-aġġornamenti tal-aħbarijiet aktar tard inselmilkom. Grazzi Andrea u mill-Furjana ħammorru ħal-Ormi fejn hemm il-kollega Fiorella Paċi li tirrapporta dwar ir-rally tal-Partit Nazzjonalista. Fiorella nsellimlek. Nselmilkom Glenn u Pola u ninsabu fil-lokalità ta' ħal-Ormi fejn minn hawn u ftit tal-ħin ieħor il-Partit Nazzjonalista se jorganizza rally f'din il-lokalità mistenni li minn ħin għal ieħor jasar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg li se jkun qiegħed jindirizza dan ir-rally hawnhekk bħal-Ormi. Ovvjament aħna se nkunu qegħdin naġġornakom dwar id-diskors li se jkun qed jagħmel Alex Borg hawnhekk bħal-Ormi iktar dettalji ovvjament kollegament waqt l-aħbarijiet ta' 8 u anke fuq ir-rapport tagħna fil-portal tvmnews.mt u fl-aħbarijiet tal-lejla tal-11 fidejkom. Grazie ħafna lilek Fiorella intant il-mistiedna nbidlu konnet nitkellmu dwar il-kandidati nisa sewwa u mhux għax pjanajta. Imma il-panel ta' wara xkont waħdi mara ma tlet irġiel issa waħdek ma tlet nisa, ġifieri joqgħod attent. Mela, nilqgħu magħna lil Miriam Dalli, ovvjament fisem il-Partit Laburista kandidata fuq il-5 u l-11 distrett u Rebecca Borg għall-Partit Nazzjonalista kandidata fuq is-7 u l-11 distrett. Grazzi Sinjuri tal-li wasaltu tal-li ġejtu anka fuq il-programm tagħna. Minix ħanieħu ħin mill-panel biex anka tirrispondu dwar il-kapaċitajiet tal-politiċi nisa, dak kulħadd jafu u rawh anka b'xogħolkom tul din il-leġislatura u ħammur dritt għall-proposti. Illum il-Partit Laburista ħabbar il-proposti relatati mas-settur tal-ambjent. Miriam, x'ħatkun il-focal point tal-Partit Laburista x'ixtiequ jaraw fil-5 snin ġejjin fis-settur ovvjament tal-ambjent? Pola Glenn, illum għalija huwa jum storiku. U jum storiku għal 3 raġunijiet ewlenin li ħansemmi issa fil-bidu, jiena konvinta li nistgħu anke niftħu fuqhom iktar matul il-programm. Il-fatt li illum il-Gvern iffirma biex Manuel Island u anke Forti Tinje jgħaddi ant il-pubbliku. Id-deċiżjoni li bidlet dak li gvernijiet preċedenti kienu qed jaraw għal Manuel Island u jorbot miegħu wkoll White Rocks u Fort Campbell. Fejn hemmhekk gvernijiet preċedenti raw li jsir żvilupp, dan il-gvern ħad deċiżjoni kuraġġuża li dik l-art tmur għand in-nies ħalli hemmhekk isiru 3 parks nazzjonali u daw jorbtu mal-ħafna xogħol li għamilna propju fl-aħħar snin. Tieni miżura li għalija hija importantissima hija il-commitment li ta' il-Prim Ministru li artijiet tal-gvern li jinsabu fil-rationalization, il-proċess li kien għamel meta kien fil-gvern il-partit ta' Rebecca Borg, fej daħlu art kbira daqs is-siġġiewi għall-iżvilupp. Illum il-Prim Ministru ta' commitment ċar li artijiet tal-gvern, mhux tal-privat, artijiet tal-gvern li qegħdin f'dawk iż-żoni ta' rationalization qatt ma jsir żvilupp spekulattiv fihom. U t-tielet punt għalija importantissimu il-fatt li fejn għamilna parks, fejn għamilna ġonna, ġifieri għandek il-White Rocks, Manuel Island, però anki artijiet bħal Ħal-Kirkop, ġnien li ftaħna propju ftit ta' ġranet ilu, hemmhekk jingħataw protezzjoni legali biex qatt u l-ebda gvern futur irrelevanti min ikun il-gvern ma jagħmel żvilupp fihom. U naħseb li dawn huma 3 punti importanti li permezz tagħhom inħallu legat mhux għat-tfal tagħna biss imma anki għat-tfal li qed iridu jitwieldu. Rebecca, il-reazzjoni inizjali tal-Partit Nazzjonalista dal-proposti mħabbra l-lum. Partit Laburista issa ilu fil-gvern 13 sena. Niftakruh, kulħadd jiftakru dak il-billboard għax kienet ġejja elezzjoni, ambjent, priorità. Imma x'sar f'dan il-13 sena? Miriam semmiet il-White Rocks, il-Manuel Island. X'sar?
laqqas fil-budget ma kien inkluż budget għal dawn il-parks nazzjonali. Jiena nara dan 13 sena u nħares u ngħid x'sar. Xejn. L-ambjent mhux vera kien priorità. Taf x'kien priorità għall-Partit Laburista? L-slogans, il-billboards, il-kameras u l-propaganda. U issa għax ġejja elezzjoni, ħerġajna smajna proposti, ftit minnhom intesew ta' elezzjonijiet li għaddew, hemm numru ta' proġetti li ħadd ma sema bihom iktar, u issa għandna wedi ġodda li rġajna l-ambjent priorità. Ma kulħadd jaf ir-realtà, kulħadd jgħix ġo Malta għawdex u jara l-ambjent ta' madwaru. All right, Rebecca. Jekk ma jimpurtax imma Rebecca Borċina kull darba li niġu għal-programmi timpressjonani. Għaliex nibda nissuspetta li f'daw 13 sena ma konċettejx f'Malta. U s-saqsi x'ġara f'dawn is-snin. Ħanejdlek x'ġara f'dawn is-snin. F'daw is-snin qegħdin nikkoreġu żbalji enormi li għamlu gvernijiet nazzjonalisti preċedenti ta' qabel l-2013. Qed insemmilek. Gvernijiet nazzjonalisti preċedenti, White Rocks ridu ħall-iżvilupp, Manuel Island ridu ħall-iżvilupp. Ħadna deċiżjoni kuraġġuża li s-siġillajnihom biex qatt ma jsir żvilupp fihom. Ħajdlek iktar x'għamilna. Mill-bidu ta' din il-leġislatura sissa 74 proġett ġdid ta' spazji, parks u ġonna. Investiment bla preċedent. X'għamilna iktar 1.25 miljun metru kwadru ta' art li ta' ingħata protezzjoni ambjentali speċjali. Ħanfakkar lill-kollega, inkluż Ħondoq ir-Rummin. Ħondoq ir-Rummin li il-partit tiegħek meta kontu fil-gvern rrid jiżviluppa. Aħna hemmhekk għandna d-deċiżjoni li le ma jsir l-ebda żvilupp hemmhekk. X'għamilna f'dawn is-snin żidna il-persentaġġ tar-rinovabbli mill-ammont tal-biki li ħallejtuh intom inqas minn 3% għal 17.2%. X'għamilna? Għamilna ammont bla preċedent ta' progress enormi fejn jidħol l-iskart. Gvernijiet nazzjonalisti kienu jmorru qudiem in-nies u jgħidulhom ħajkollna nieħdu iktar art agrikola għall-iskart. Aħna morru qudiem in-nies u ngħidulhom fejn kellna miżbliet qed nagħmlu parks u ma rridux nieħdu iktar art agrikola. U nista' nibqa' sejra. Ġifieri li jiġi hawn. Kellim tal-Partit Nazzjonalista isaqsi x'sar mela allura no wonder li nibda nisma' it-taħwit u l-kakofanija sħiħa li tagħmlu. Allura nistaqsi fejn hu l-pjan tagħkom tal-ambjent? Għaliex s'issa għadna ma smajna xejn. Probabbli għaliex kif rajna fuq il-pjan tal-enerġija, kif rajna fuq il-famuża pompa tal-petrol f'nofs il-baħar, imbagħad ikonna problemi kbar għax għamlu froġa sħiħa u allura naħseb iridu jħalluh naqra lejn l-aħħar. Rebecca, fidejk biex tiġibha. Hija semmiet il-White Rocks u Manuel Island. Nerġa' nirrepeti, sissa ma rajna xejn. Imma wkoll insemmi li ma kien bl-ebda inizjattiva ta' Partit Laburista li Manuel Island ġant in-nies. Żgur li le kien saħħa għan-nies li għamlu petizzjoni li tkellmu semmaw leħinhom irrabjaw fuq istat tal-ambjent għaw Malta u mbagħad hemmhekk beda jsir xi ħaġa. Beda jsir xi ħaġa fi ħsieb għax nerġa' nirrepeti. Sissa m'hemm xejn u fil-budget ma semma xejn. Fuq ir-rinnovabbli nixtieq infakkar li Malta qiegħda fil-qiegħ bħala renewable energy. U Mirjam semmit ukoll l-iskart, il-miżbliet. Nerġa' nsemmi li f'dawn it-13 sena il-landfill kien hemm żewġ permessi biex tkompli tiela. U wara 13 sena fil-gvern, Partit Laburista m'għamel assolutament xejn fuq l-iskart. Kemm insemmi, meta tela Partit Laburista fil-gvern kien ikkommissjona studju li sema il-fuq €1,000,000 biex jgħid x'ħajjagħmel bl-iskart. Qalu li ħajesportaw l-iskart. Waqa' kollox, u mbagħad ġie l-famuż inċineratur. Hemmhekk rajna darba wara l-oħra li l-proġett ma seħħ. Issa x'ġara? Illum smajt li Roberta Bela jerġa' jwiegħed dal-inċineratur. U nixtieq nisma' minn Mirjam jekk dal-inċineratur ħajseħħx, meta ħajseħħ, x'ħajjiġri
concerns tar-residenti tal-Inħawi. Tu bifej kien hemm l-appell. Right, dak ju ċertu żmien. Suppost tafu għax kollega tagħha, ma insomma. Ħalli għassa. Gvern serju, irrid ikollu pjan differenti. Fil-jiem li ġejjin, aħna iva ħabru proposti ċari fuq l-ambjent, konkreti, ħatkun qed tisimgħu ħafna fuq dan is-settur kollu tal-ambjent, tal-iskart, ħajkun hemm il-proposti. Imma ġantenni. Gvern Laburista f'13 sena olla il-miżbla darbtejn, ġifieri marant il-Planning Authority darbtejn biex jitlob permess biex jolli l-miżbla, soluzzjoni kienet biss l-inċineratur u nixtieq inkun naf pers li ħajjerġa' joħroġ tender ieħor il-fondi minn fejn ġejjin għal dan il-proġett jkunu mhix ġejjin mill-Ewropa pereżempju. U wkoll it-timelines il-ġodda 13 sena ta' 13 sena ta' problema kbira fl-iskart li dan il-gvern ħallija għal xejn. Imma nsemmi wkoll għax bdejna fuq l-open spaces it-tunnels ta' Santa Venera, Sant'Anna, San Juan, daw kollha proġetti li kienu imweda. X'kredibilità fuq dak li qed jgħidu il-Partit Laburista, Robert Abela, Miriam, jista' jkun hemm meta il-major projects li wedu l-aħħar elezzjoni, tajjeb għamlunna billboard b'ambjent priorità, għadunna żewġ ritratti. Ħattart fetħu roundabout li diġà kienet hemm anzi naqsula siġra minnha. Bid-drone, footage, imma mbagħad naqsu siġra minnha. Però għal-kollox hemm risposta. Rebecca Borch li toqgħod ħattart laqqas bistaf fejn u inċita. Rebecca Borch li hija l-kellim tal-oppożizzjoni fuq l-ambjent m'għandix idea x'sar f'dawn l-aħħar 13-il sena. Tiġi u lill-poplu tgħidlu li ma sar xejn. Għal kollox risposta il-proġett imweda, proġetti fuq 7 snin li għaddej xogħol fuqhom u li sarraħ rasek ser jitwettqu. Minn fejn ġejjin il-fondi, dan il-gvern, kontrarjament għal kap tal-oppożizzjoni, moħħu mistrieħ li l-fondi ser jiġu għax jaf l-ekonomija kemm ħatikber, jaf ser ikun id-deficit, jaf ser ikun id-dejn. Kontrarjament għal kap tal-oppożizzjoni li meta ġurnalista saqsijitu fuq il-fiscal forecast, mux ma kienx jafu wieġeb ta' fuq il-fiscal forecast, saqsija x'inhu il-fiscal forecast, ara kif jista' Partit Nazzjonalista jitwemmen. Fuq Manuel Island nieħu gost li semmejt il-petizzjoni, grazzi. Għaliex dik hija d-differenza ċara bejn Gvern Laburista u x'għamel Gvern Nazzjonalista. Gvern Laburista sema l-nies u xridu n-nies. Jien stess iltqajt ma' rappreżentanti tal-moviment Manuel Island Postalina. Fosthom kien hemm nies li fl-2006 kienu marru jipprotestaw wara li Gvern Nazzjonalista daħħal daqs is-siġġiewi għall-iżvilupp. Taf x'għamel il-gvern li inti u l-partit li inti tirrappreżenta għadda romblu minn fuqhom. Dik hija d-differenza bejn iż-żewġ partiti. Nitkellmu fuq l-iskart, nitkellmu fuq l-iskart. Jina, mux bħal Rebecca Borch u l-kollegi tagħha ta' immur qudiem in-nies u ngħidlhom ħanoħdilkom iktar eliqi. F'dawn l-aħħar 4 snin f'din il-leġislatura ifrankajna 412 miljun kilo ta' skart li ma spiċċawx fil-miżbliet. Taf kemm naqqasna l-borza sewda bi 30%. U mela tiġi tgħid u tiġi tivvinta affarijiet li ma jeżistux, dan huwa il-progress li għamilna f'dawn l-aħħar snin u l-progress li ser inkomplu nibnu fuqu. Mela, waħda mill-wedi ewlenin li ġiet imħabbra llum kienet dik propju tal-protezzjoni tal-artijiet. Sewa nisimgħu klip propju kif iddiskrivija Robert Abela dalodu. U għalhekk Gvern Laburista qiegħed jagħti impenn ċar li jekk ninataw il-fiduċja fit-30 ta' Mejju l-artijiet kollha tal-gvern illi jinstabu f'dawk iż-żoni li ddaħlu permezz ta' dak l-eżerċizzju ta' rationalization ma jsir fuqhom ebda żvilupp ta' natura spekulattiva. Mela, Rebecca, il-Labor dejjem jakkuża lill-PN li jisma' dal-bini sfrenat li huwa riżultat l-iktar minħabba dal-proċess ta' razzjonalizzazzjoni tal-2006. Issa għandek impenni Prim Ministru hemmhekk skont dak li qalu illi anki artijiet illi qegħdin part minn dan il-pjan huma tal-gvern xorta mhux se jsir żvilupp. X'tikkummenta? Mela, din 2006 qed niftehmu sew. Ekku. Qed nitkellmu 20 sena ilu. Issa Partit Laburista ilu fil-gvern 13-il sena. Xi ħaġa bħal di
li hija tant faċli biex tagħmilha għalfejn damu 13 imma żomm. M'għandek bżonn xi Tant faċli l-gvern tiegħek daħħal daqs is-siġġieri għall-iżvilupp. M'għandek bżonn xi ħsieb biex tagħmilha. Timplementa. Tal-gvern qed insemmu sewwa. Mela. Biex tara kemm kien diżonest Partit Nazzjonalista fil-gvern dak iż-żmien. Jekk fi 13 sena m'għamluhiex. Għalfejn issa qed jagħmluha. U Miriam semmiet fit-2006 u semmejta inti meta id-dinja kienet kompletament differenti, Malta kienet kompletament differenti. Imma infakkar lil Roberta Bela min kien avukat tal-MEPA dak iż-żmien, jekk kienx hu stess li kien avukat tal-MEPA dak iż-żmien Kienet deċiżjoni politika ta' Ministri Nazzjonalisti. Dan kien jagħti il-pariri lil MEPA. U għalfejn ma tkellimx dak iż-żmien. Insemmi wkoll ex membri parlamentari, periti, minn tim ta' Miriam, il-partit ta' Miriam, li dak iż-żmien kienu fil-kumitati jippruvaw jidaħlu l-artijiet għal-klijenti tagħhom. Forsi dawn l-affarijiet Miriam ma tafhom. U forsi Ministru George Polucino. Imma intkom semmejtu 2006 rationalization. Issa jiena qed nagħtikom għalfejn din hija xi ħaġa tajba u għalfejn ma saritx qabel. U qed nispjega għalfejn dak iż-żmien ex-MPs periti kienu fil-kumitat jippruvaw idaħlu l-artijiet ta' klijenti tagħhom. Għalfejn Miriam ma tmurx issaqsi Robert Abela x'dak iż-żmien x'ħaseb. Ħansaqsi lilek Rebecca. Dawn l-ex-MPs x'ħasbu. Għalfejn iġġieldu tant biex iddaħlu iktar. Ma miltuwiex qabel di għal. Ħansaqsi lilek spjega li d-diżonesta politika tal-partit tiegħek illum u dakinhar. Jekk kienet daqshekk faċli għalfejn dakinhar b'daqqa ta' pinna daħħaltu dawk l-artijiet kollha għall-iżvilupp. X'imbuttakom biex iddaħħlu insaqsi lilek għaliex int għadek sal-ġurnata tal-lum. Il-Manuel Island. Rebecca il-Manuel Island li intaqgħat ma' nies insaqsija l-Mirjam issiffermatix il-petizzjoni. Insaqsija. U nerġa' nfakkara tista' tmur tfittex fl-arkivi tal-Parlament bħalma miltiena li hemmhekk dak iż-żmien ukoll li kienet dinja totalment differenti, partit laburista fl-oppożizzjoni ivvota kompletament favur Manuel Island. Mela, prosit, jiena nieħu gost nisma' titkellem illum. Tmur tfittex fl-arkivi. Nieħu gost nisma' li Rebecca Borch titkellem. Għaliex qed tikxef idea u d-diżonestà politika tal-Partit Nazzjonalista. Għada sal-ġurnata tal-lum, diġà għamluta fi programm ieħor, għada sal-ġurnata tal-lum tiġġustifika id-deċiżjoni li kien Gvern Nazzjonalista dakinhar li qart daqs is-siġġiewi idaħħalha għall-iżvilupp. Illum 20 sena wara, għax qed issemmi 20 sena wara u qed tistaġeb l-20 sena wara, illum 20 sena wara nistidinkom tiftħu l-gazzetti għaliex għadna imbagħtu minn kontroversi ta' dak li sar 20 sena ilu minn Gvern Nazzjonalista. Jiena tafx nieħu gost li snin oħra jew 20 sena oħra, in-nies imorru f'postijiet bħal Manuel Island u l-White Rocks. Li aħna mhux iffirmajna petizzjoni ta' u mbagħad għaddejna romblu minn fuq in-nies, aħna ħadna deċiżjoni. Dik li d-deċiżjoni int sissadek ma tiġ teknoloġija. Mela li tiffirma ftehim tiġi tgħidli sar fuq Manuel Island ma sar xejn. Ma sar xejn. Taf li tħallsu u hemm l-ammonti dovuti għalihom. Fejn il-proġett raħrasek mill-budget. Jiena ninkwieta bil-budgets tagħkom. Bil-budget u l-trasport tagħhom ninkwieta. Mela ħanejdu qed iddejjaqa li ngħid u għandha raġun ta' idejja, ħanidilkom għala. Pjana l-ambjent għadu ma ħaritx ta' fala, għax kif għamlu fuq affarijiet oħra mbagħad ta' parsi toħorġu bi pjanijiet biex ngħidu ħanamlu aħjar, ma jkollhomx idea dwarhom, meta nsaqsukom għad-dettalji la basic maths ma tkunu tafu u waqqas tispjegaw l-affarijiet li tkunu qegħdin tipproponi. Uwaj, ma għara vera darek mal-ħaj. Le, hu paċenzja, l-skript ktibtu jiena. Tipprova toħloq skandlu minn xejn fuq 3 affarijiet. Weġibni mela l-lum. Mela, capital investment ta' 60 miljon euro, Rebecca titkellem fuq il-famuża proposta tal-kontijiet li ma ħatraħħas xejn. Capital investment ta' 60 miljon euro jagħti għall Iberiak rate of return ta' 30 miljon euro fis-sena għal dejjem. Ma ssir imkien ħriġtu biha intom. Għamlu division bażika bin-numri tagħkom. 30 million euros division by 2 to 8,000 households. Il-households mhux kull persuna ta' tifrankawlhom 10 euros fis-sena.
Għalunna, min jgħidilna 1 kilometer pannelli meters squared, min jgħidilna 1 kilometer, 2 kilometer squared, kakofanija sħiħa. Ejdilna jent kem forsi jistibilhom naqra way in between, markent nisammut 1 kilometer square. Joseph Grek, 2 kilometer square. Inti xħat ejdilna? Naqri ktar, naqri nqas. Għazbit settunna fejn ħatamluhom il-pannelli. Jien ngħidlek blażat fejn għamluhom il-pannelli. 10 ġibjuni tal-water services, skejjel, binjiet tal-Aġenzija Appoġġ. U ma jaħdmux u bla efficienza bħalma ġara Gidbukom żewġ ministri, gidbukom. Mela, ħan nitkellmu fuq l-enerġija jiena m'għandi l-ebda problema. Aħna iva ħanħarsu il-kontijiet 30%, medja ta' 30% għad-djar residenzjali kollha. Ma jiġux 30%. Klaċi kif nispjegawa, il-ġenerazzjoni, meta tkun ġenerazzjoni ta' elettriku clean, hemmhekk inti la tħallas għal-ġenerazzjoni, tħallas biss distribution u l-carbon credits, il-penali li qed inħallsu għax ovvjament l-enerġija mhijiex clean minn fejn tiġibuha bħalissa, hemmhekk dawn il-figuri li qed issemmi. Mirjam, they totally add up. Għamel 15. They do not add up. Ħalli nfakkara xi pruvat tagħmel video li they add up. They don't add up. Imma insomma. Meta trid imur lura l-level mezzo physics u morru għal-korsi Sinjuri, ma nistax naqilhom il-mikrofoni imma moving on. Mela, qed nitkellmu fuq. Tlet nisa kontra wieħed irranġajtuni għal-frisk. Qed nitkellmu fuq l-enerġija rinnovabbli. Illum il-Partit Laburista qal li qed iwiegħed li sas-sena 2030 Malta tipproduċi 25% tal-enerġija tagħha mir-rinnovabbli. Kif ħataslu għal dan it-target? Ħanaslu b'dak li qegħdin nagħmlu bħalissa u li nkomplu nsaħħu fuq. Ġifieri mill-2013 inqas minn 3% tlajna għal 17.2% sas-sena 2024 il-pjan tagħna li baktar inċentivi billi natu empowerment iktar lin-nies dak inkun qed intellawh għal 25% u minix polet ninkludilek proġetti kbar bħal huma l-offshore renewables li għaddejjin b'ritmu tajjeb ħafna fuqhom. Però hemmhekk ukoll għandna kredibilità għaliex meta niġu quddiem in-nies u nitkellmu dwar il-proġetti li qegħdin naraw fis-settur tal-enerġija, nitkellmu dwar viżjoni, dwar pjan b'saħħtu imqabbel ma' slides li rajt minnaħa tal-Partit Nazzjonalista, pjan li huwa diġà bdejna naħdmu fuqu, li hemm l-appoġġ tal-stakeholders fih fattibbli u ma noħorġux bi proposti li mbagħad taqqas biss nafu kif se nwieġbu dwarhom. Proposta oħra kienet il-kunċett ta' energy sharing. Interessanti ħafna, issa kooperattiva li tkun. Aħna l-idea tagħna li fejn jidħol l-energy sharing tkun għall-individwu u l-komunitajiet biex naraw li nkunu f'pożizzjoni wkoll li nkunu nistgħu nżidu iktar ir-rinnovabbli u anke l-investiment fejn jidħol ir-rinnovabbli fil-pajjiż. Rebecca, di l-ixxu ta' rinnovabbli allura l-energy sharing flimkien li jkun hemm nies li bejniethom jikkollaboraw sabiex innaqsu l-enerġija, innaqsu l-konsum u allura nitsu inqas. Ovvjament, anything li hija green hija ta' ħaġa tajba. Il-problema hija il-kredibilità, il-rekord ta' Partit Laburista f'dawn l-aħħar 13 sena. Użawat nelintom il-kredibilità. Imma jiena mhux ħansemmija bħala slogan. Aħna forsi slides kellna m'għandniex propaganda, aħna fatti numri, teknika, expertise, dawk huma l-konkreti tagħna. Le m'għandniex propaganda, mhux għax ġejja l-elezzjoni, għandna teknika u dik nimxu magħha aħna għax Malta għawdex. Ekk irridu. Pjanijiet konkreti. Hemm konverġenza fuq ir-rinnovabbli bejn il-partiti. Kulħadd irid ir-rinnovabbli. Ir-rinnovabbli hija xi ħaġa tajba, skur li hija xi ħaġa tajba. Il-problema hija, u nerġa' nirrepeti, ta' kollu qed isir f'13 sena ma sar kważi xejn. Issa, il-kredibilità ta' Partit Laburista għax ġejja l-elezzjoni, issa suppost għanna nemmru. 2% tal-17% titla lejlet l-elezzjoni. Taf x'inhi l-legat ta' Partit Laburista fil-gvern? Mela ġewwa ma tistax toqgħod għax jinqatalek id-dawl għal ġimagħtejn sħaħ. U barra ma tistax toħroġ għax m'għandekx fejn tmur, m'għandekx parks fejn tirrilassa. Dak huwa il-legat, il-proġetti kollha li wedu ma sarux, dak huwa legat ta' Partit Laburista fil-gvern fejn jidħol l-ambjent. Mela, Rebecca, bħala Ministru prospettiv tal-Ambjent. Taqbel mal-proposta tal-PN li jagħmel il-Fuel Hub. Iva, skorri naqbel. Għalfejn le. Mela ħa nispjegalek fuq. Għax kienu ambjentalisti pereżempju li qalu isma'
ħabba l-kosta l-ambjental, l-ADPD, il-momentum kollha tkellmu kontra ħabba l-ambjent. Ħa nispjegalek fuq dik, ħalli niċċarawha darba l-dejjem di. Mela x'inhu dan il-fuel hub? Mela bħalissa inti għandek numru ta' fuels, għandek il-fossil fuel li huwa the older type, għandek l-LNG li huwa transitional fuel, u għandek il-green fuels. Issa aħna qed ngħidu noħorġu dak it-tanker li huma wedu li ħajoħorġu u ma ħarġuh, issa reġgħu weduh għaġi għall-elezzjoni. Reġgħu weduh, ġifieri n-nies hemmhekk ilhom isofru. Saru studji marittimi għalih dan. Mela, l-istudji marittimi jiġu ippubblikati, meta ovvjament jitneda l-proġett. Imma saru jew pubblikati? L-istudji jiġu pubblikati meta jitnieda l-proġett. Bil-fors, ma jistax ikun aħna issa at this point in time nippubblikaw l-istudji. Jekk saru xew li tinsaqsik. Jiena ngħidlek u nserraħ moħħ lil kull min qed jismana u jarana li l-istudji ħajkunu hemm viżibbli għal kulħadd. Totalment l-oppost għal dak li ġara pereżempju bil-inċineratur, bil-carrying capacity study ta' Kemuna. Murfittxu l-istudju dwar l-inċineratur. Għastaf xinti bir-rispett kollu. Dawk ir-residenti kollha li marru u kontem jiena preżenti magħhom li marru qalu kemm huma nkwetati ħabba dan l-inċineratur dak qed tgħidilhom li intkom qed tiktbu. Lilek qed ngħid li qed tikdbu mhux lin-nies. Lilek qed ngħid li qed tikdbu. Dik id-differenza. Mela, il-fuel hub kif kont qed nispera ħanneħħu dak it-tanker minn hemmhekk. In-nies ta' hemmhekk ta' Birżabuġa, ta' dik l-area, jixraqilhom aħjar. Issa, bħalissa Hertzbank, aħna semmejna dan il-location, bħalissa Hertzbank huwa hemm attività fih u mhuwiex irregolat. Allura aħna x'qed ngħidu? Nirregolaw dak li hemm, ġifieri diġà ħammorru pass il qudiem. It-tanker ħannuh neħħuh minn hemm u tant huwa ambjentalment tajjeb dan il-proġett li il-fuels li aħna qed inħarsu lejn il-futur għax aħna dik hija l-mira tagħna, teknoloġija antika aħna ma rriduwiex. Aħna qed inħarsu lejn il-futur li l-LNG bħalissa nużaw bħala transitional fuels, imma wkoll il-maritime, is-settur tal-marittimu sejjer lejn green fuels. U aħna ħan nużaw dan il-proġett biex noħolqu investiment ġdid fuq teknoloġija ġdida li hija green. Dik jiġifieri għaqadna l-ekonomija mal-ambjent mal-marittimu. Dik hija plus inneħu tanker minn hemm li hija weda li ilhom jgħidu biha imma oħra li ma saritx sfortunatament għax in-nies qed ibatu. Trid tkun wiċċek ma tistix li semmi li t-tanker għadu hemm. Meta intom Partit Nazzjonalista qrib ħafna ta' għaqda u intom magħha tillobjaw mal-Kummissjoni Ewropea biex il-hydrogen ready pipeline ma jsirx. Vera tkun ma tistħix tiġi għaw tgħidaw l-affarijiet. Ma nieħu gost nisimgħek. U nieħu gost nisimgħek kan ngħidha bħala. Mela, għaltinna anything li huwa green hija favur tiegħu, anything li huwa green. Imma mbagħad tiġġustifika il-pompa tal-fuel f'nofs il-Mediterran u l-pompa tal-petrolju fuel mhux klim li qed nużajjin ta' klim li uża Alex Borg. Saqsejta fuq l-istudji marittimi. Xi trida tgħidlek fuq l-istudji marittimi? Meta il-persuna li kien bil-qiegħda ħdej Alex Borg ġew qalulna li hu inġinier u mbagħad skoprejna li huwa inġinier xejn tant li biddel il-Facebook page tiegħu. Inġinier li mhux. Ħansaqsik, inti tirrappreżenta l-ambjent. Xi studji ambjentali għamiltu? X'garanzija ambjentali tagħti lin-nies li pompa tal-petrol f'nofs pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran ma tagħmilx ħsara. Ħanejdlek x'inhu l-lagat tal-Partit Laburista għaltinna jinqata' d-dawl. Il-lagat tal-Partit Laburista li meta nqata' d-dawl investejna l-flus u solvejna l-problema. Taf x'inhu l-lagat li ħalli l-Partit Nazzjonalista idaħħal investiment fid-distribuzzjoni mill-privat. Iżidlek lajn ieħor biex tħallas. Rebecca Borg miskina m'għandix fejn. Naqsu żewġ lajns biex tħallas il-proġett. 74 proġett ta' greenery għal Rebecca Borg ma jeżistux. Però jiena nsarraħ ras in-nies hemm barra. M'għandna moħħhom mistrieħ. Il-flus nafu minn fejn ħanġibuha, ma li s-sena il-ġimgħa l-Prim Ministru ħabbar ukoll il-targets ekonomiċi tagħna. L-ekonomija tagħna tikber b'4%, id-dejn, id-deficit li ser jinżlu
kontrarjament tal-kap tal-oppożizzjoni, li il-kelma fiscal forecast miskin ma jafx x'inhi u x'qed tfisser. Għax nerġgħu niftħu argument ieħor dak kellna bżonn iktar ħin ma dan iż-żewġ. Proset għalikom, ħanajdlek. Nistas bla ebda bajis politiċi ta' sewwa. Tu bi fera abżajtni, għat li isma' l-estiruħ. L-estiruħek qedlek. Signori, grazzi tal-li segwejtuna, sfortunatament skadilna il-ħin pal kuljum, nirringrazzja tim ta' produzzjoni, tim tekniku li tella dal-programm. Grazzi l-mistiedna tagħna. Grazzi. Appuntament ma'kom għal-għada. Għal-għada, narakom. Għandek iktar minn 40 sena, jew membri tal-familja jbatu il-pressjoni għolja? Kell sempliċi tal-pressjoni jista' jagħtik serħan il-moħħ. Jista' jsalvalek ħajtek. Il-pressjoni għolja hija silent killer. Ma tagħmilx storbju, imma tagħmel ħsara kbira. Bħala kardjologu nara dan kuljum. Bħala kardjologa inħeġġek li tkejjel il-pressjoni regolarment. Il-kejl tal-pressjoni mhux għażla. Pażejl b'impatt kbir fuq saħħtek. Ibda billi tkejjel il-pressjoni tiegħek. Iċċekkja llum. L-Environmental Protection Unit, jew kif hija magħrufa bħala l-EPU, hija sezzjoni li tinvestiga każijiet marbuta mal-ambjent. Iżda meta persuna iċċempel fuq 119, x'inhuma l-każijiet illi jistgħu jiġu investigati? L-Environmental Protection Unit, jew kif il-magħrufa aħjar bħala EPU, ħarġet minn dik li kienet qabel ALE. Però lura lejn l-2020 il-korp ħass li kellu jkollu sezzjoni dedikata aktar għal-reati u investigazzjonijiet fejn jidħol l-ambjent u fil-fatt waqfet din l-EPU. Aħna għandna diversi ruoli